ġismina tajt għalikom swatu forka jina lajt għalikom jinħadd il-forma tal-sir għalikom sed bnidem fqir u kman ġdijt jirrilkom tajt dik li tħobbu lil-xuxin għalma jien ħabbejtkom għandkom tħobbu l-kulħadd għalikom issa labt u dan jimminkom tlabt illi tamlu l-istess ma' kulħadd kman ġdijt jirrilkom nerġantikom dik li tħobbu lil-xulxin bis-serjetà dik li tħobbu lil-mwarbin tas-soċjetà mill-qalb